tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ħutijaj u narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri Quddiesa f'din is-solennità tal-Patriarka San Giuseppe, patrun tal-Knisja Universali. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin u bil-ħallejt mill-ieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa' talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek Quddies, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla li tista' kollox inti afdajt il-misteru tas-salvazzjoni sakemm kien għadu fil-bidu tiegħu taħt il-ħarsin fidil ta' San Giuseppe. Għamel li bit-talb tiegħu il-Knisja tiegħek taqdi dejjem dan il-misteru sa ma jseħħ għal kollox. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb ta' Samuel. F'dak iż-żmien il-mulej kellem lil Natan u qallu: Mur u għid il-qaddej tiegħi David dan jgħid il-mulej. Meta inti ttemm żmienek u tkun straħajt ma' missirietek, jiena nqajjem nislek warajk, nisel ħireġ bil-ġewwini tiegħek u nsaħħaħ is-saltna tiegħu. Huwa jibni dar lill-ismi u jiena nsaħħaħ it-tron tas-saltna tiegħu għal dejjem. Jiena nkun għalih missier u ikun għalija iben. Il-familja tiegħek u s-saltna tiegħek jibqgħu sħaħ għal dejjem qudiemi. It-tron tiegħek jibqa' sħiħ għal dejjem. Il-kelma tal-mulej.
Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, lill-Abram jew lin-nisel tiegħu, il-wiegħda li jirtu d-dinja ma senterawx permezz tal-liġi, imma permezz tal-ġustizzja tal-fidi. Għalhekk il-wiegħda mal-fidi hi marbuta biex tkun mogħtija bħala grazzja u hekk tibqa' sieħa għal uliedu kollha, mhux biss dawk li jgħixu bil-liġi imma wkoll dawk li jgħixu bil-fidi ta' Abram, il-missier tagħna lkoll. Skont ma hemm miktub, jiena nagħmel minnek missier ta' kotra ta' ġnus, missierna quddiem Alla li fih hu hemmen, li jagħti l-ħajja lill-mejtin u li jsejjef l-eżistenza lil dak li ma jeżistix. Meta ma seta' jara ebda tama, Abram it-tama u hemmen, u hekk sar missier ta' kotra kbira ta' ġnus, skont ma kien intqal lilu. Hekk għad ikun kotran in-nisel tiegħek u kien għalhekk li dan ġie lilu meqjus ġustifikazzjoni. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Ġakob nissel lil Ġuseppi ir-raġel ta' Marija li minnha twieled Ġesù li jsejħulu il-Messija. It-tnissil ta' Ġesu Kristu sar hekk. Ommu Marija wara li tarset ma' Ġuseppi qabel ma marru joqogħdu flimkien, ħarġet tqila bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Żewġa Ġuseppi li kien raġel ġust u li ma rridx ixandara quddiem kulħadd, għamel il-ħsieb li jibata bil-moħħbi tan-nies. Meta kien għadu qed jaħsibha, derlu anġlu tal-mulej fil-ħolm u qallu: Ġuseppi bin David, la tibżax tilqa' għandek lil martek Marija, għax dak li tnissel fiha ġie bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Hi kollha eben u inti issemmih Ġesù, għax hu isalva l-poplu tiegħu minn dnubithom. Ġuseppi meta qam għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Fil-festa ta' San Giuseppe ta' din is-sena qegħdin niċċelebraw l-Ewkaristija f'ċirkustanzi speċjali li wasluna f'riġlejn din l-istatwa għażiża f'dan l-oratorju għażiż li għal sekli huwa ddedikat lill-Patriarka San Giuseppe. Din is-sena hija sena li nistgħu nsejħula wkoll Ġuseppina għaliex fit-8 ta' Diċembru li ġej Alla jrid niċċelebraw il-150 sena minn meta l-Beatu Papa Piju IX iddikjara lil San Giuseppe patrun tal-Knisja Universali. Wieħed mit-titli sbieħ
li ipromulga u xandar mad-dinja San Ġwan Pawlu II huwa Redemptoris Custos, il-ħarries tal-feddej, tal-Redentur. San Giuseppe, patrun tal-Knisja Universali, huwa dak li ġie magħżul minn Alla biex iħares il-ħajja tal-imgħallem divin, jgħalmu is-sena ta' ma studaxxa u jieħu ħsiebu sakemm kien netrit il-providenza tal-Missija. Fil-Vanġelu li għadna kemm smajna minn San Mattew, nirrealizzaw li l-missjoni ta' San Giuseppe kienet ukoll missjoni li ma jħares biss lill-liben imma fuq kollox lill-om li kellha iġġor lill-liben u tweldu. San Giuseppe huwa dak li ħares il-fama tajba ta' Marija li ħarsila ħajjita għaliex il-liġi kienet tagħtih ukoll is-seta li ħaġġara u kieku għamel hekk kien joqtol lilha u lit-tarbija. Ta' bniedem ġust li kien, il-mulej ta' qalb ġeneruża li biha rid isalva lill-om u lit-tarbija. U l-mulej nebu biex ma jibżax jilqa' lil din il-mara Marija għaliex it-tarbija li kellha fil-ġuf kienet frott l-ispirtu qaddis tal-mulej. San Giuseppe jiġi affdat bl-identità tat-tarbija. Il-qalb ta' San Giuseppe mill-bidunet tal-misteru tal-inkarnazzjoni, il-misteru li Alla jsir bniedem mill-bidunet tiegħu. Il-qalb ta' San Giuseppe tos l-identità tat-tarbija, anzi jingħata il-privileġġ u l-missjoni li jagħtih l-isem Ġesù. U ma dan l-isem l-anġlu tal-mulej jispjega lil Giuseppi għaliex l-iben ta' Alla kellu jsir bniedem u jsalva l-poplu tiegħu minn dnubietom. San Giuseppe sa mill-bidu ta' tnissil ta' Ġesù jaf x'in il-missjoni tat-tifel. U għalhekk hu ma jħares biss il-ħajja fiżika ta' Ġesù, imma jsir ukoll dak li ħares il-missjoni ta' Ġesù. Illum nitolbu l-San Giuseppe għad-dinja kollha biex hu li ħares il-misteru tal-iben Alla li jsir bniedem, il-misteru tal-inkarnazzjoni. Sa bil-bidunet ikompli ħares il-preżenza ta' Ġesù fl-arusa tiegħu il-Knisja mad-dinja kollha. Aħna dejjem nitolbuh jinterċedi għalina, imma jiena nixtieq illum nitlob il-San Giuseppe talba speċjali biex iħares id-dinja u b'mod speċjali il-Gżejjer tagħna f'dan il-mument ta' bżonn kbir. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox
li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u jgħat fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum u mweġġa' flimkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda, Quddiesa, Kattolika, Apostolika, nistqar ma' mudija waħda l-mafra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejju nresqu t-talb tagħna quddiem il-missier bl-interċessjoni tal-missier putattiv tal-iben ta' Alla ta' Ġesù. Għal-Knisja biex tkun dejjem imħarsa minn San Giuseppe fil-qadi tagħha biex twassal lill-bnedmin kollha għas-salvazzjoni nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li jsibuha bitqila biex jemmnu biex jitalmu minn San Giuseppe il-valur tal-ubbidjenza tal-fidi u jintelqu fil-ħniena kbira ta' Alla nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-missirijiet u l-ħaddiema kollha biex isibu f'San Giuseppe il-mudell tax-xogħol biżel u ta' paternità responsabbli fl-edukazzjoni nisranija ta' wliedhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal ħutna l-moribondi biex jintelqu fl-interċessjoni qawwija ta' San Giuseppe u għalina l-koll biex inkunu dejjem lesti illi minnu nitalmu il-valur ta' skiet nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-ħutna li mietu f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex il-mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li qegħdin jieħdu ħsieb il-morda fl-isptarijiet tagħna, dawk li qegħdin jieħdu ħsieb il-morda fil-komunità tagħna u li qegħdin f'periklu mhux żgħir biex il-mulej l-interċessjoni ta' San Giuseppe ikun il-ħarsien, il-qawwa, is-saħħa u l-faraġ tagħhom. Nitolbu. Nitolbuk mulej tilqa' tagħna u bl-interċessjoni qawwija ta' San Giuseppe tagħtina dak kollu li tassew għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex bħalma San Giuseppe, it-tjieba u l-qima edha lill-ibnek il-waħdini mwieled minn Marja Verġni, hekk ukoll aħna ikun jistoqilna naqdu b'qalb safja fl-altar tiegħek. Bi Kristu si. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħajlu l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajja. Fis-solennità ta' San Giuseppe, ir-raġel ġust, li intajtu barus lill-Verġni Ommalla, il-qaddej fidil u għaqli li intqedtu kap tal-familja tiegħek biex bis-seta ta' missier iħares lill-ibnek il-waħdini imnissel bħala bniedem bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, Ġesù Kristu sibna. Bih iqummu l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Quddies tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull Quddiesija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesù Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati bħal ħods ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmim tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt il-qawmim ta' Sidna Ġesù Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxelda mad-dinja kollha.
Wettaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqni, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mari u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddija tiegħek li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-mamudija mietu f'ibnek u bħal ibnek. Hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmija. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebb tiegħek. Ħenna lina l-koll li tolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostoli, ma' San Sebastian u San Turrokku l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-iben ta' Alla Ġesù għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fitibu ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li intrid fiha, int li taxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu. Kun misbud għal-ħajja ta' dejjem. Danu l-ħaruf tal-Alla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Ejjew nitolbu it-qarbina tax-xewqa.
Ġesù, jina nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqak ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba lik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fil-ferħ ta' din il-festa solenni li llum qegħdin nagħmlu fġieħ San Giuseppe, inti tmajtna mulej bl-ikel ta' din il-mejda Quddiesa. Ibqa' żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek u saħħaħ fina d-doni li kollok tjiba jogħġbok tagħtina bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.
Marija, imwieled anki fost in-nisa, imwieled il-frott tal-ġuftija Ġesù. Gloria al Figlio e dello Spirito Santo. San Giuseppe al-Safira, San Giuseppe al-Safira, San Giuseppe al-Safira, Santa Marija, dallo Spirito Santo. Amen. Il